Satej wara li sar magħruf li fl-ewwel 8 xhur tas-sena il-Gvern kellu surplus ta' kważi 84 miljun euro, il-Partit Nazzjonalista qal li l-Gvern qed jirreġistra deficit. Quddiem l-imsieħba soċjali, id-Deputat Nazzjonalista Mario De Marco qal li pajjiżna qed jirreġistra deficit u mhux surplus. Għandna sitwazzjoni fejn gvern jiftaħar li għandu surplus finanzjarju, u fl-istess ħin naħseb il-koll nirrikonoxxu illi għandna deficit. Il-Partit Nazzjonalista qed imeri s-sewwa magħruf fejn jidħol il-progress sinifikanti li qiegħda tagħmel l-ekonomija Maltija. Saħansitra l-ħarġa tan-Nazzjon tal-ġimgħa ppubblikat storja oħra falsa fejn allegat li sparixxiet il-kelma surplus mill-vokabularju tal-Gvern. Din l-istorja kienet imxejna minn statistika uffiċjali li turi li sawissu pajjiżna reġistra surplus ta' 84 miljun euro. Quddiem l-imsieħba soċjali Adrian Delija prova jitfa' dubju wkoll dwar is-surplus u qal li f'pajjiżna mhux ġie investiment. Dan anki jekk ċifri tal-Malta Enterprise juru li matul is-sena li għaddiet Malta ttirat iktar minn 170 miljun euro f'investiment. Illi qed gerrex investiment. Intant Adrian Delija ftit li xejder li kellu xi interess fil-preżentazzjoni li beda jagħmel Mario De Marco lill-imsieħba soċjali. L-ewwel derjati daru bis-siġġu lil Mario De Marco u wara tant kemm tilef l-interess li ma retajnu bih. Aktar faċilitajiet għal professjoni tal-għalliema. Namlu wkoll balanced legal framework biex nipproteġu il-ħaddiema tagħna. Inżidu risorsi għal faċilitajiet edukattivi. Iktar nagħtu focus għal kindle. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.